Fl-opinjoni tiegħek, x'nuqqasijiet fih il-leksikon? Il-leksikon ġieli jippreżenta Malti li mhuwiex tal-Maltin. Imma huwa Malti ta' vassalli. Kien qed jikteb fi żmien li ħajħabbar ir-romantiċiżmu għaw Malta u fl-Italja u mdakkar mill-idea tal-Malti safi vassalli kemm il-darba jaqa' fiha. U dan huwa nuqqas kbira x'illum aħna nemnu li l-missjoni tal-lingwista hija li jiddeskrivi u mhux li jtik l-idea tiegħu fuq kif int għandek titkellem. L-iktar li se tagħmel vassalli jgħidlek inti kif jaqbillek tikteb. Hekk għamel u dak huwa wieħed mill-akbar merti tiegħu. Għalhekk ngħidu l-missilien Malti għaliex bis-saħħa ta' vassalli stajna nikdbu skont regoli ċari u loġiċi. Imma mill-banda l-oħra xi kliem li mhumiex ftit illi fih id-dizzjonarju tiegħu il-Maltin ma kienux jgħiduhom, ma kienux jgħiduh u dan nafuh meta nqabblu il-Malti tad-dizzjonarju mal-Malti tad-dokumenti ta' żmienu. Pereżempju, vassalli jgħidlek illi student kien kellu l-kelma telamid, hija kelma Arbija, imma ma nsibuhiex ħlief fl-lista ta' ċertu Philip Skippin illi kien qed jikteb fl-1664. Dan Skippin ma kienx magħruf mal-Maltin, ġi skoprut aktar tard u 99% vassalli wasal għaliha dil-kelma biex jevita l-kelma student, kelma romanza, u għamel dan billi dar għall-Arbi. Nafu li kellu appendiċi etimoloġika għal-leksikon u din ma nstabitx. Nafu wkoll li kien hemm il-prospetto ta' dizzjonarju ieħor li mill-lider qatt ma sar. X'tgħidilna dwar dan? U taħseb li apparti dawn vassalli xtaq jagħmel pubblikazzjonijiet oħrajn? Mela l-appendiċi etimoloġika kienet lesta. Kien wasal biex jippubblika Ruma, imma kien hemm Napoleon qed iħabbat fuq il-bieb tal-Belt Eterna u vassalli taħ paniku, qabdu paniku. U ġie Malta malajr. U bqajna mingħajrha. Fi żmien l-imblokk, iż-żebbuġin ħabtu għall-librerija privata ta' vassalli fi Triq Mamo, għaż-żebbuġ, fejn kellhom id-dar it-sijiet tiegħu. Ħabtu għaliha għax riedu il-porvli tagħhom iqarzuhom, jippakketjawhom. U dak iż-żmien il-karta kienet fundamentali bħala materja prima għall-gwerra. U daru għall-kodba ta' vassalli u għall-manuskritt bl-appendiċi etimoloġika. Jiġifieri dak letteralment sar duħan. Mela l-appendiċi etimoloġika ma setax jerġa' jaħdimha. Wara l-imblokk huwa ġie eżiljat mar Korsika, Marsilja, Majorka u wara 19 sena f'Qir Arwen Huta talab lill-Ministru Franċiż tal-Ministru tal-Intern Franċiż biex jagħtih biljett biex jerġa' Malta. U l-ewwel ħaġa li jagħmel Vassalli ippubblika dal-prospetto u qal jiena lest li niġbor il-flus iftakar li kien f'Qir. B'ta' fuq u senduqu jgħidu stess. Jien lest niġbor il-flus biex naħdem dizzjonarju ġdid. U din kienet sejba kbira ħafna li jagħmel Pawlu Catania fl-arkivju tan-Naxxar għaliex dan il-prospetto, din is-sejħa għall-abbonament kien ġabara Don George Fiteni, il-kappillan tan-Naxxar, li kien ħabib intimu ta' Vassalli. 20 sena qabel Vassalli kien jibatlu litri għax kien jagħmilha ta' aġent għal dal-kappillan tan-Naxxar, aġent fil-Vatikan biex jiksiblu l-privileġġi għall-artali. Mhux ta' bxejn illi il-mellieħa li dik il-ħabta kienet parti mill-parroċċa tan-Naxxar. Jekk tmur is-santwarju u tara l-ark, tara
żewġ versi imnaqxa fl-irħam miktubin kważi bl-ortografija ta' Vassalli. Ngħid kważi għaliex min naqqax l-irħam ma kienx kapaċi naqqax litri strambi ta' Vassalli, imma naqqax is-sid vokali inkluża il-Y. Dak huwa xogħol Vassalli. Jiġifieri il-prospetto instab bis-saħħa ta' ħbiberija bejn Vassalli u l-kappellan Naxxari. U t-tielet domanda tiegħek kienet Jekk kienx hemm pubblikazzjonijiet oħra li taħseb li xtaq jagħmel Vassalli. huwa xtaq jippubblika dan id-dizzjonarju li baqa' ma ħareġ. Nafu li kiteb biex jistampom id-dialogi u anki trattati lingwistiċi fil-forma ta' ittri. Għax l-antiki kienu ta' parsi jibatu itra li xi ħadd imbagħad jistampawha. L-ittra kienet skuża, kien metodu ta' kif jagħti forma lil ktieb. X'sar minnhom dawn il-manuskritti ma nafux. Huma mitlufin. Fi żmienu Vassalli ħaddem il-metodu tal-ġbir tal-kliem permezz tas-sistema tal-kards fil-kaxex. Xi ħaġa li għal dak iż-żmien kienet mill-aktar moderna. X'effetti taħseb li ħalliet fuq il-ħidma tiegħu ta' kuljum fuq id-dizzjonarju? Żgur li faċilitatlu ħaffitlu ħafna x-xogħol għaliex De Soldanis qablu kien l-ewwel jikteb il-kliem f'ordni alfabetika, mbagħad jiftakar f'kelma oħra jqgħod iżid il-vleġeġ. Allura jkollu abbozz li ma' żmien isir imħanżer u jkollu jerġa' jkoppjah u nafu li De Soldanis ikkopja darba tnejn tlieta l-istess manuskritt. Vassalli leh. Vassalli jaħdem billi jiftakar kelma inniżilha fuq kartonċina u jfissirha. U jekk irid iżid magħha xahar wara, jaqbad dik il-kartonċina biss u jżid fuqha. Allura kien jaħdem bil-kartonċin u nafu kemm kellu kartonċin. Għaliex meta iż-żebbuġin ħabtu għall-librerija tiegħu barra li fetqulu l-kodba u l-manuskritti, ħadulu l-kartonċin. U biex hu jistma' it-telf ta' flus illi ġarrab meta tilef dan il-ġid kollu, jagħti rendikont ta' kemm kellu kartonċin mill-Malti għat-Taljan u mit-Taljan għal-Malti. Jiġifieri il-kartonċin ġabu miegħu Malta kieku żebbuġin. Ma ħabtux għall-librerija privata tiegħu, id-dizzjonarju kien jista' jagħmlu f'tebqatajn. Immaġinak inti tikteb kollox fuq il-kompjuter, titfi il-kompjuter, tixelu 5 snin wara, hemmhekk ħatarġa' ssibu.